Sara tfajla sempliċi ħafna minn Għawdex, ovvjament għandi għall-qalbi ħafna il-kant u l-mużika, huma ħajti, nħobb ħafna wkoll nisfen, però persuna sempliċi ħafna. Di diffiċli ħafna. Ma nistax nagħżel, l-ewwel fil-verità kont bdejt nisfen, mhux bdejt inkanta wara, però kont waqaft nisfen qabel il-Eurovision, u mbagħad rġgħet bdejt nisfen minħabba l-Eurovision. Ma nistax nagħżel, però naħseb illi ħanejt illi nħobbra minnhom it-tnejn flimkien. Naqra bajjis għax għandha ħafna ħbieb, għand il-best friend tiegħi Ryan Healy. So ovvja li vera xtaqt jerbaħ. Med blek ukoll ħabib ħafna tiegħi u naħseb illi kellu hekk kanzunetta tajba, naħseb li Sirena wkoll kienu tajbin, dan hi sabiba tiegħi. Insomma, qiegħda bajjis taw, so għandha ħafna. Ovvjament ma nistax niżvela ħafna, però żgur illi se tkun hemm fun, performance, enerġetika u ħajkun hemm ovvjament isfin u l-kant. Don't you know you're my addiction? It was obvious we'd end up like this. Oh my god, you got me on the loose.